Fit-tielet kwart tas-sena, s-servizzi online tal-Gvern baqgħu b'saħħithom dan hekk kif it-total ta' mobile apps li tniżlu minn Malta Apps kien ta' 73,725 darba. L-aktar app li tniżlet kienet dik ta' COVID Alert Malta. Tul l-istess perjodu ġew irreġistrati aktar minn 45,000 żjara fl-20 ċentru reġjonali ta' servizz.gov wara l-għeluq tagħhom minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Din iċ-ċifra ħarġet minn statistika uffiċjali miġbura mill-Aġenzija Servizz.gov għat-tielet kwart tas-sena 2020. L-aktar tliet ċentri reġjonali li laqgħu persuni li kienu dawk taż-Żejtun, tal-Qawra u tal-Ħamrun. Min-naħa l-oħra, l-aktar ċentru tekniku li laqa' persuni kien dak tat-taxxa bl-isem ta' Taxpayer Service, Servizz.gov. Dan il-kwart tas-sena ġew irreġistrati kważi 13,000 żjara. Iċ-ċentru tal-edukazzjoni bl-isem ta' Edu-Servizz.gov irreġistra ftit aktar minn 2,000 żjara. B'hekk fiċ-ċentri kollha ġew irreġistrati total ta' 61,591 żjara. Minnaħa l-oħra Freephone 153 ma ġiex impattat mill-pandemija u baqa' għaddej bl-operat tiegħu b'mod normali. Matul Lulju, Awwissu u Settembru wieġeb total ta' 210,711 il-telefonata, l-akbar numru ta' mistoqsijiet daħlu fuq is-sigurtà soċjali u t-taxxa. Is-sit Servizz.gov.mt kellu 294,418 il-żjara online. Bix-xahar ta' Lulju kien l-aktar wieħed li ġew mibgħuta emails fuq servizz@gov.mt. Bit-total tu dawn it-tliet xhur kien ilaħħaq l-2960 ittra elettronika.